Ftit tal-ġimgħat ilu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi nieda l-kampanja Tok fejn kulħadd ġie mħeġġeġ iwassal l-ilmenti tiegħu. Iżda mhux hekk għamel mad-distributuri tal-gass, b'Lorenz Gonzi baqa' jibqa' jaħrabhom. Waqt żjara li Lorenz Gonzi għamel għand il-GRTU, id-distributuri tal-gass li huma membri affiljati fl-istess trade union ħadu l-okkażjoni biex jippruvaw jitkellmu mal-Prim Ministru dwar il-problemi tagħhom. Id-distributuri tal-gass però twaqfu milli jipparteċipaw fil-laqgħa mal-Prim Ministru wara intervent tad-Direttur Ġenerali tal-GRTU Vince Farrugia li keċċa lil dawn it-30 distributur mill-uffiċini tal-istess union li tirrappreżentahom. Waqt din l-istess laqgħa l-GRTU minflok tkellmu fuq id-batijiet li qed jaffaċċjaw dawn id-distributuri tal-gass irraw diskors preparat minn Vince Farrugia fejn matulu sar eloġġju lill-Prim Ministru u l-Gvern tiegħu. Il-Viċi President tal-GRTU Joanne Haber iddeskrivit l-atteġġjament tal-ħaddiema li niżlu fit-toroq jipprotestaw bħala wieħed tat-teatrini. Dan id-diskors kompla jqajjem rabja fost id-distributuri tal-gass li baqgħu barra l-uffiċini jistennew li l-Prim Ministru joħroġ mill-laqgħa sabiex ikellmuh. Illum qegħdin nġbarna hawnhekk arġajna irridu risposta aħna x'se jsir mill-futur tagħna, mill-familja tagħna, irridu nkunu nafu fejn aħna ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk. Aħna weduna ħafna affarijiet, weduna li se nibqgħu naħdmu aħna, però nixtiequ l-deċiżjoni. Tifhem li dak il-kuntratt jiġi onorat li tannajtitu u rridu deċiżjoni mingħand in-naħa tal-Gvern biex feri. Bħala distributuri aħna dejjem konna viabli biex nersqu mal-mejda biex niftehmu biex hemm id-diskussjonijiet u affajt minnhom. Kif intemmet il-laqgħa wieħed mir-rappreżentanti tad-distributuri mexa wara l-Prim Ministru sabiex ikellmu. Iżda dan xorta waħda ma waqafx ikellmu u baqa' għaddej. Dan kollu jkompli jikkonferma kemm dawn il-laqgħat ta' diskussjoni huma bis-soda ta' propaganda sabiex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jikseb il-popolarità tiegħu mal-elettorat.